Kull diżabilità żgħira jew kbira ixxekkel lill-individwu u għalhekk huwa xogħol il-politiku li jara li kull persuna tieħu dak li hu tagħha bid-dritt. Hekk qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg fil-ftuħ ta' konferenza nazzjonali organizzata mill-partit fl-okkażjoni tal-Jum Dinji għal persuni b'diżabilità. Importanti però li ma nħarsux lejn id-drittijiet tal-persuni b'diżabilità bħala xi qotja illi aħna l-politiċi qegħdin nagħtu. Imma huma drittijiet illi altrimenti kull persuna għandha dritt għaliha imma ma tistax tilħaq waħedha. Mistiedna tindirizza din il-konferenza kien hemm ukoll il-President Emeritus Marie-Louise Colero Preca li spjegat kif qatt m'hawnx biżżejjed għarfien li dawn huma persuni potenzjal filwaqt li insistiet li jagħtaw bżonn ta' aktar investiment. Rridu niżviluppaw fil-mod komplut nagħtu l-opportunità l-iżvilupp mod komplut tal-potenzjal tat-tfal jien nipprefer ngħidilhom b'abbiltajiet differenti, diversi, irrid ikollna aktar investiment. Minħati għaw il-Deputat Nazzjonalista Kevin Kutajjar li huwa nieqes mid-dawl irrefera għat-tema tal-konferenza u qal li hu imur pass-soltre u jgħid ħudu rridni fidejkom skont l-abbiltajiet tagħkom. Kemm importanti illi naqbdu din ir-rotta li nħarsu lejn kull bniedem tal-ju skont l-abilitajiet, skont il-kapaċitajiet, skont l-isfond li ġej minnu. Ma nkomplux aktar sejrin fit-triq fejn nixħtu l-kulħadd f'keffa waħda. Jamie Vella, President tal-FOIPN, qal li l-ugwaljanza, l-opportunitajiet indaqsu l-preservazzjoni tad-dinjità taċ-ċittadin għandhom ikunu l-prijoritajiet ta' kulħadd. Fil-waqt li xejn ma jnaqqas mill-importanza ta' kwalunkwe proġett li jimmira li tejjeb il-kwalità tal-ħajja għal kull min jgħix f'dawn il-gżejjer, irridu nistaqsu lilna nfusna kemm verament qed nipprioritaw dak li għandu jitqies bħala bażiku għaċ-ċittadini kollha. U qed nirreferi għall-ugwaljanza, l-opportunitajiet indaqs u l-protezzjoni u l-preservazzjoni tad-dinjità ta' kull ċittadin. Tkellmet ukoll Marija De Guara l-kelliema tal-Partit Nazzjonalista għall-Anzjani u l-Kura fil-Komunità li saħqet li hu dritt ta' kull persuna li tgħix ħajja attiva u b'dinjità, kif ukoll li fejn possibbli taħdem u tikkontribwixxi sema lis-soċjetà. Jiena nemmen li dana mihomx maħna nagħmlu pjaċir lill-ebda persuna b'diżabilità imma huwa dritt uman int kif int kull min jitwieled fid-dinja għandu drittijiet kollha ta' bniedem uman. Fil-konferenza kontribwixxew diversi kelliema fosthom dawk li jaħdmu fil-qasam kif ukoll persuni li għandhom diżabbiltajiet varji.